tgħaddi mill-eżami. Tlabtni nsiblek l-aqwa impjieg, tlabtni għax trid toħroġ tqila meta mbagħad żewġek insik. Tlabtni lejl u nar bil-ħerqa, qassamt santi u xelt xamar. Zammejt kelmtek ma' kull weda u faħħartni ma' kulħadd. San Giuseppe ta' Copertino, għaddis tal-moment, nilqa' talbit tagħkom m'hemm bżonn appuntament. Mill-ġenna dritt nismakom, pront ngħaddi il-messaġġ. Giuseppe ta' Copertino għal kull sabar u kuraġġ. Smajtek tokrob fil-mizerja u kull ma kien il-konta dawl. Tlabni ndik kemm b'nazzi u xita għaddejt ċewtek lil San Pawl. Tlabni wkoll waqt l-elezzjoni meta ġita mort fis-sajf. Tlabni rebħek lotterija ma servewkx ta' Super 5. San Giuseppe ta' Copertino, għaddis tal-moment, nilqa' talbit tagħkom m'hemm bżonn appuntament. Mill-ġenna dritt nismakom, pront ngħaddi il-messaġġ. Giuseppe ta' Copertino għal kull sabar u kuraġġ. Tiġi għandi bil-problemi meta tkun tħossok maħruq, meta ċinga trid taqbislek għandi wensu tama d-dur. Jien ma rridx tifħir għal xogħli, debja u kaxxi tal-kulur. Veru nħobb li tajru l-fjuri u qlub twajba tal-madur. San Giuseppe ta' Copertino, għaddis tal-moment, nilqa' talbit tagħkom m'hemm bżonn appuntament. Mill-ġenna dritt nismakom, pront ngħaddi il-messaġġ. Giuseppe ta' Copertino għal kull sabar u kuraġġ.